F'inkwi ġdid li qed jaħkem lill-Partit Laburista dak bejn il-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru tal-Enerġija Miriam Dalli, issa feċ isem ġdid, dak ta' Joseph Kuxkiri, li qed ikun imbuttat biex jieħu post Steve Ellul mal-mument li huwa jirriżenja mill-kariga tiegħu ta' uffiċjal eżekuttiv ewlieni ta' Project Green. Joseph Kuxkir li saftit ta' xurilu kien jokkupa l-garga ta' uffiċjal eżekuttiv ewlieni tal-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji ġej mill-grupp tal-eks Europarlamentari Laburista Miriam Dalli. Iżda min-naħa tal-Prim Ministru Robert Abela hemm reżistenza totali għal dan l-isem li hu l-istess Joseph Kuxkir li kien protagonist assolut ta' sensiela ta' skandli meta kien imexxi l-MFSA fosthom kif mal-konsulent legali Edwina Likari kien ivvjaġġa lejn Las Vegas fl-Istati Uniti fuq btala ta' eluf ta' euro imħallsa minn negozjant Jorgen Fenech. Fil-waqt li qegħdin ifakru f'dan kollu u ferm aktar dejjem fi stejjer skandalużi li jiċċirkolaw lil Joseph Kuxkiri u terzi oħrajn bħal Heatley Farrugia u Charlene Bianco Farrugia ta' Robert Abela huma determinati li ma jdaħlux magħhom persuna li ġej mill-fazzjoni ta' Joseph Muscat. Ta' Robert Abela qegħdin jargumentaw li l-Ministru Miriam Dalli u ta' madwara huma tassew insensittivi biex jimbuttaw lil Joseph Kuxkiri għal karga ta' uffiċjal eżekuttiv ewlieni ta' Project Green meta kulħadd jaf kemm tħanżer u abbuża meta kien f'karga simili fl-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji. Filwaqt li dawn il-battibekki bejn il-Prim Ministru Robert Abela u Miriam Dalli qegħdin ikomplu jeskalaw, il-kandidati l-oħrajn għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew qegħdin ikomplu jeżiġu li akkosta kollox Steve Ellul irrid iwarrab mir-rwol ta' uffiċjal eżekuttiv ewlieni ta' Project Green. Dan għaliex qed jikkawża żvantaġġi u inġustizzi fil-konfront tal-kampanja li qegħdin jagħmlu huma.